Id-Deputat Nazzjonalista David Stellini huwa l-aħħar minn sensiela ta' persuni li jinsabu fil-mira tal-grupp li fil-Partit Nazzjonalista għadu jappoġġja lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Stellini kien jaħdem Brussell sa qabel ma kontesta l-aħħar elezzjoni ġenerali u kien elett fil-Parlament mid-Distrett ta' Għawdex. Lura Malta kellu jibda ħajja ġdida u jidher li ma kienx lest jirriskja l-karriera politika tiegħu biex jeħodha kontra l-kap tal-partit, kif qed jagħmel grupp ta' nies li sa qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien qrib tiegħu ħafna. Il-Gazzetta Kulħadd irrappurtat li skont dawk li appoġġjaw lil Simon Busuttil, David Stellini ingħata impjieg part-time fid-Dar Ċentrali bħala koordinatur tal-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista. Impjieg fuq bażi part-time bl-iskop li bħal uffiċjal tal-partit iżommu iktar l-istamperija iżda wkoll jissupplementalu l-onorarja parlamentari. Naturalment, dan qed ikun interpretat bħal illegal għall-appoġġ li qed jagħti lil Delija fil-miftuħ u nies qrib Simon Busuttil ma għadux lura milli juru fil-miftuħ li huma urtati għalih. Tant li qegħdin jgħidulu ġuda u mixtri għax qed tiġri l-kelma li ngħata impjieg part-time fid-Dar Ċentrali. Id-Deputat Jason Azzoppardi ma semmihx bismu, però kien wara li Stellini kiteb artiklu jappoġġja l-istrateġija ta' Delija li kiteb status li hemm qed jinbih għal 30 biċċa tal-fidda. Fil-fatt, il-grupp ta' Busuttil iħossu li Stellini tradihom bil-kbir. Ma' Azzoppardi ngħaqad ukoll David Take, video li kien ippubblikat fuq Facebook. Take qal li xi darba kellu rispett lejn Stellini, iżda llum tilfu kollu. Intant fl-aħħar ġimgħat kien hemm rabja wkoll għall-preżenza ta' Claudette Delija, il-mara ta' Adrian Delija, li sorsi tal-Kulħadd sostew li ngħatat impjieg fid-Dar Ċentrali bħala assistenta ta' Adrian Delija. Għalkemm wara li żvelajna l-istorja, Delija kitbet fuq Facebook li qed tmur kuljum id-Dar Ċentrali u tagħmel dan ix-xogħol b'mod volontarju. L-istess kiteb is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li kkonferma dak li żvelajna għalkemm qal li x-xogħol qed tagħmlu bla ħlas.